L-24 ta' Novembru, tifkira obbligatorja ta' San Andrija Dunglank, Presbiteru u sħabu martri. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 21, versi minn 5 sa 11. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imsejjen b'ġebel sabiħ u għotijiet. Iżda Ġesu qalilhom: kull ma qegħdin taraw qatt jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu. U huma staqsew u qalulu: Mallem, issa dan meta qatt jiġri? U se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom: araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu u ż-żmien wasal, tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqliq fil-pajjiż, tinħasdux għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom: qatt iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi ikun hemm il-ġuħ u mart li jittieħed, u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. Kif kont wieġeb lil xi ħadd li jipprofetizza li pajjiżek jew il-Knisja ta' fejn toqgħod se jiġu distrutti minn diżastru naturali? Fil-preżent Alla jibgħat ħafna sinjali li juru mhux biss li hu ġej biex jiġġudika d-dinja, iżda wkoll l-azzjoni tiegħu ta' salvazzjoni u ħniena. Ġesu ipprofetizza ħafna sinjali tal-azzjoni u l-ġudizzju ta' Alla. Minkejja li Lut kienet xi ħaġa li qatt ma setgħu jobsruha, Ġesu ipprofetizza id-distruzzjoni tat-Tempju f'Ġerusalemm. Il-Lut kienu mkabbrin b'dan it-tempju u kienu jistaġbu ħafna bis-sbuħija tiegħu. Li wieħed jazzarda jħabbar id-distruzzjoni ta' dan it-tempju kienet ġudizzju fiha nnifisha. Għalhekk lil Ġesu talbuh sinjal li jindika meta dan kien se jseħħ. Ġesu wissihom li m'għandhomx ifittxu sinjali imma is-saltna ta' Alla. Se jkun hemm bosta sinjali li juruna il-ġudizzju finali ta' Alla: gwerer, mart, ġuħ, terremoti u oħrajn. Ħafna drabi aħna ma narfux il-kriżi morali u l-konflitt spiritwali ta' żmienna sakemm xi ħaġa iċċaqlaqna bil-kbir u narfu ir-realtà tal-kundizzjoni preżenti. Il-ħlas lit-tajbin u l-kastik lil-ħżiena mhumiex dejjem esperjenzati f'din il-ħajja, imma se jiġu żgur fis-seħħ fil-jum tal-ġudizzju. Se jkun hemm persekuzzjoni, sofferenza u diffikultajiet f'dan iż-żmien sakemm jerġa' jiġi l-mulej. Alla jestendi l-grazzja u l-ħnina tiegħu għal kulħadd, għal kull min irid jisma' is-sejħat u t-twissijiet tiegħu. U inti tieħu vantaġġ fuq dan l-istaġun ta' grazzja u ħnina u tfittex is-saltna ta' Alla u li twettaq ir-rieda tiegħu. Mulej, il-grazzja u l-ħnina tiegħek ifawru
f'nofs it-taħbit u d-distruzzjoni. Kabbar il-ġuħ u l-għaġġ tiegħi għas-saltna tiegħek u għenni biex inkun dejjem fidil lejn il-kelma tiegħek. Għażiża Marija, Om ħelwa tiegħi, għamel li xejn, lanqas il-biża' tal-mewt u lanqas il-biża' li nitlef xi ħaġa għażiża għalija, ma jbeduni milli bħerqa inkompli nfittex is-saltna ta' Alla bit-tama u l-ferħ kif għext int sal-aħħar ta' ħajtek. Amen.